Snedit skema ġdida bilan li tħajjar li l jibdew karriera fis-settur ta' sajt. Detalji ta' l-skema tali ta' talimina tawat konferenza tal aħbarijiet f-Marsa xlok. f li ta' direttura sajt Gilbert Balzan, ġispegat kif din l-skema etħares biex t-inċentiva li l-sajjida aspiranti jamlu esperienza ta' xol ma dawk stabiliti u professjonisti. bl u ta' din l inizjattiva u l-wħed jipromovi i trasferiment tarfin. Balzan kompla li din l-esperienza sa' tkun imqasma fuq 11 il-xar bil-parteċipanti attendu disajn sija ta' tahriċ teoretiku fuq medda ta' xhur li ma' aspet edukativ se' jkun ijet jieġi provdut min l-emkast. Min baradan li studenti mbat jinataw esperienz ta' tminxur li koprit tmin insija ta' tahriċ prattiku fi xar. Pħala inċentif il-sajjida professionisti siena taw il-ħlas ta' 200 euro fi sċar għal periodu ta' 8 Fil-wakt li sajjida zazah jirġivu ħlas ta' 500 euro fi xar għal listes istess periodu. L-skema immirata l-dawk izzar minn 40 sena u il reġistrati bħala sajjida jowundon bastimenti reġistrati fil-kategoriji MFA jow MFB. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt l-Akwakultura u drittijiet tal-Animali Eliċa Buġeja Sajt qalet li l-proġett se jkompli jirriġenera s-settur tas-sajt għalet li l-lum dan il-settur f jara li għal kull sajjiet ta' inqas min 40 sena, emplita li jaqbżu 60 sena, bċans li ma jikun xawm bizzajet sajjida fil-futur rip. Wara li bħala għvern implementajna l-skema tal young Farmers b'suċċess, issa kien immis il-li namlu l-istessa settur ta' sajt. Aħna nafu il-li jem sfidi ta' reġenerazzjoni fil-settur ta' sajt, għax kien azzazax il-li għedin jenaqdu f-propju għedin għal permessa din l ħana il-li snin din 20 sena oħra nassiguraw li dan is pa u wieħed sostenibbli sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikonna biżejjed sajjieda għalli jwasslu prodotti lokali u friski fuq il-mejda tal-konsumatur Malti u Minna ħatjaw il-Ministru għall-Agrikoltura s-sajdu dritti tal-annimali Anton s sosna kif wahda mill l-agbar s-fidi fil-settur tibqa s-sostenibilta fejn li jkun s-sostenibli fil-se li jikun tajja ukoll għal ġenerazzjonijiet futuri Aħna pala ministeru edinna din l-skema li fl-opinjoni tija hija tajba għafna. u għanki uħroċ mill manifest elettorali tala, malta fl-imkien, edinna għdu fl-imkien. L-esperienza tal-sajjita tana,

Fil-jim li ġejjien, il-sajjida professjonisti kolla se jkunu jirċivu komunikat bid dettalji fejn dawk interessati se jkunu jistaw japplikaw fl-skema bejn 26 Ġunju u 10 Lulju bil-posta tradizjonali jew fil-lending facilities. Inkella jibillu jimorru personalment bl-applikazzjoni fil-departiment.